Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi, Mr. Yasser, Tibi. Inti għamilt qed tistudja għal-dottorat u għamilt xi xogħol mal-anzjani. Tista' telaboranna iktar? U grazzi tal-istedina ma tantx jiġu. Mela, grazzi ħafna Sajan tal-istedina u dejjem nieħu gost aħna nitkellmu jkollna daw il-konverzazzjonijiet dejjem. Jiena bħala professjonista jiena psikologu kliniku, nispeċjalizza mal-anzjani ġifier fil-qasam tas-saħħa mentali tal-anzjani. U naħdem l-isptar jiena, naħdem ġo Sptara u Malta fejn ngħin ħafna fir-riabilitazzjoni tal-anzjani. Qed nagħmel id-dottorat fuq id-dimensja, nispeċjalizza fuq id-dimensja ġifieri speċjalment dimensja fl-anzjanità ovvjament u dak hu xogħli ġifieri naħdem ħafna ma' anzjani li ikollhom problemi ta' saħħa mentali, jkunu tilfu ħafna affarijiet u meta ngħid tilfu mhux biss tilfu bħala mewt, ma tilfu anke bħala abilità fiżika, abilità tal-moħħ, bidliet fil-ħajja tagħhom. Anke ikun hemm xi tip ta' telf ta' indipendenza pereżempju. U jiena naħdem ħafna fuq dawn l-affarijiet. Speċjalment meta jkun hemm stress. Meta jkun hemm l-istress li aħna qed ngħixu ħafna fiha llum il-ġurnata u x'vera Sajan. Hawnhekk nidħlu ħafna bħala professjonisti bħala psikologi u ngħinu ħafna lil pazjenti u l-klijenti tagħna jirriflettu b'mod differenti, jaħsbu fuq affarijiet b'mod differenti, niċċellinġawhom tajjeb u nippruvaw ngħinuhom kemm jista' jkun jew nippruvaw ngħinu lilhom infushom biex jadattaw għas-sitwazzjoni tagħhom. Jien xtaqt inkellmek iktar fuq id-dimensja. Pereżempju nanti kienet bagħti bid-dimensja. Id-dimensja għandha stages. Ekku. Jekk ma taraħħomx mill-bidu kmieni mbagħad ikun too late. Sajan, sfortunatament hemm sinjali li huwa hemm riċerka ġifieri li tgħidlek sfortunatament is-sintomi ta' dimensja u l-bidliet fil-moħħ, ġifieri neurological changes li jsiru fil-moħħ jibdew minn anke 10 snin qabel id-diagnosi. Ġifieri ara kemm ilu jkun għaddej l-bidliet fil-moħħ biex imbagħad naslu f'punt fejn il-persuna tibda ninnotaw li hemm problema ta' memorja, hemm problema li qed jitilfu l-abilità li jaħsbu b'modi differenti, l-abilità li jaħsbu bil-modi kif jafu huma, ġifieri jkun hemm bidliet anke fil-mod ta' kif jaħsbu, bidliet fl-indipendenza għax ma jkunux jistgħu jiftakru l-affarijiet, bidliet fil-personalità, ġifieri hemm tipi differenti ta' dimensja. Issu jitlef l-algoritm il-moħħ. Tista' tgħidlek, u bil-mod dal-algoritm jekk ħassemmi hekk ikompli jitkisser. U d-dimensja tiġri bil-mod ħafna, Sajan. Ġifieri mhux ħajqum millum għal-għada u tgħid daqshekk speċjal persuna. Tinnutom pereżempju nana bdiet titħalli l-kuker fuq x'ismu, pereżempju tħalli l-bib miftuħ, affarijiet żgħar, mbagħad tibda tintilef. Stadji vera u m'hemmx fejqan mbagħad kif. Diki mela
bħala in terms of study kif qed inti, speċjalment kif semmejt eżempji tajbin ħafna rigward kif kienet tagħmel in-nanna tiegħek, hemm stadji li jibdew bil-mod ħafna. Ġieli anke pereżempju jibdew jinsew x'kielu l-bieraħ jew jinsew xi appuntament jew anke bħal pereżempju taraħħom kienu ilhom jafu jużaw it-TV u r-remote għal snin twal u mbagħad jiġu ġranet mhux kuljum, mhux kull darba, ma jiġu momenti l-emmolaw fejn tgħid imma da kif ħanixelu ir-remote, kif ħanixel it-television, kif ħanuża r-remote. So inti mbagħad taraħħom 5 sigħat wara qisu xejn mhu xejn. Ġifieri jużaw ir-remote, jużaw it-television, jużaw da. Ġifieri jkun hemm fluctuations żgħar, jkun hemm momenti żgħar fejn taraħħom jibdew jisom jintilfu naqra dak l-algoritm li semmejt inti jibda jiġi jintilef, it breaks down. U dak ħafna drabi ngħidulu fl-early stage, tajjeb, fl-early stage dementia. Mbagħad tibda tiżdied, mbagħad tiġi mild dementia, moderate, u mbagħad ikun hemm is-severe fejn is-severe dementia fejn mbagħad ikunu ġieli qas ikunu il-mod ta' kif jieklu pereżempju u affarijiet hekk kollox jinbidel u jiġu hemmhekk fully dependent. Ġifieri jkunu kompletament dipendenti fuq ħaddieħor. Ma jkunux jistgħu jiffunzjonaw waħedhom. Ikun hemm pereżempju min jiftakar tal-passat u ta' dak il-ħin ikun jisgħod jgħix pereżempju xi 20 sena qabel jew 30 sena qabel. Tipo dan. Però mbagħad l-insib affaxxinanti huwa di li inti għandek pereżempju għandek section mill-moħħ fejn torik meta tmur ġo post u inti recollect li inti taf fejn qiegħed, jiġifieri taf kif ħadd innavika ġo fih. Dak jibda jitkisser dak, mbagħad għandek section oħra mill-moħħ li jara fluċuħ u affarijiet oħra, mbagħad jibda jitkisser minn dak, allura kif kollox daqqa mbagħad jibda jmur. Dik ma nistax nifhem jiena kif mhux pereżempju titlef it-triq biss jew innaf ma tarafx luċuħ. Mela, ġeneralment fid-dimensja jkun hemm telf ta' xi ħaġa jgħidulha neurons, mela jkun hemm telf ta' komunikazzjoni bejn il-partijiet tal-moħħ. Tajjeb, ġifieri inti mhux essaċ taraħħa bħala qisu qed tikkompartimentalizza ħafna mill-moħħ qed taqsam f'sezzjonijiet differenti. Huwa hekk il-moħħ ġifieri hu maqsum f'ħafna lobes, ġifieri eżatt. Il-ħaġa li inti l-moħħ jibda d-demenzja billi il-persuna ma jibdix jistorja. Għax kif ma jibdix jitgħallem u jiftakar memorji ġodda. L-informazzjoni li nieħdu mis-soċjetà u mill-environment tagħna ma nipproċessawhiex bil-mod u mbagħad nistorjawha fil-memorja tagħna. Tajjeb, so aħna għandna il-working memory fejn aħna nirċievu informazzjoni mill-environment tagħna, nipproċessawha and then it is encoded u it is stored in the long term memory. Dik il-proċess fid-dimensja fejn jkun hemm breakdown. Ġifieri xi ħafna drabi ma' persuni b'dimensja għal fl-ewwel ftit stadji speċjalment tkun tista' tikkomunika magħhom. Tkun tista' jkollok konverzazzjoni normali magħhom. F'dak il-mument, ġifieri dawk il-ftit minuti jista' jkollok konverzazzjoni normali għax huma jkunu qed jirċievu l-informazzjoni mill-environment, ġifieri l-working memory tagħhom tkun qed taħdem. Imma mbagħad meta huma minflok ma huma jipproċessaw dak li qed jieħdu mill-environment u jitfawha fil-long term memory, ġifieri jitfawha fl-istor ħalli mbagħad jiftakru meta jkollhom bżonn jerġgħu joħorġuha minn dal-volt u jerġgħu jitfawha fil-short term memory, fil-working memory, dik ma tiġrix għax ma tkunx sejvjata. Tkun spiċċat. Tkun isu kien hemm breakdown u dak il-konverzazzjoni tkun telqet. Imma għalfejn jiftakru l-passat sajan, għax dawk diġà jkunu ssejvjati fil-long term memory, mhumiex qed jitgħallmu affarijiet ġodda, mhumiex għandhom bżonn jiftakru affarijiet ġodda. Huma il-memorja tagħhom huwa dak li diġà għandhom. Tifhemni? Għalhekk ħafna drabi pereżempju jien naf jgħidulek nixtieq immur lura d-dar tommi.
Per eżempju, anzjan jew anzjana ta' 80 sena jgħidlek ħudni lura d-dar tommi, jew ħudni lura d-dar ta' missieri. Huma jkunu jisom jeħlu, speċjalment fi stages li huma jkunu avvanzati bħala demenzja, jeħlu f'dak il-post f'ħajjithom. F'tajjeb fej dik il-memorja biss li qiegħda preżenti li huma qegħdin għadhom żgħar, għadu għandhom ommhom jew missierhom jew ġenituri tagħhom ħajjin u huma jridu jmorru pereżempju lura d-dar. Xi ħaġa li tispjega pereżempju meta jkun near death experience jibdew jaraw in-nies mejtin. Forsi jibda jagħmel breakdown il-moħħ u neurons ma jibdewx dan. Jista' jkun jgħallu ġo xi parti fejn jibdew jaraw rabat. So dak li qed issemmi inti sajn huwa naqra differenti minn isu demenzja li qed nitkellmu fuqha. Dak li qed issemmi inti jkun hemm pereżempju persuna li għaddiet minn traumatic experience. So meta tkun għaddiet minn traumatic experience aħna fil-psikoloġija nsemmuha ħafna li jista' jkun persuna li tibda soffri minn post-traumatic stress disorder. Jew PTSD nisimgħu ħafna fil-letteratura, nisimgħu ħafna fil-films pereżempju, persuna għandha PTSD. Meta persuna għandha PTSD tkun għaddiet jew rat il xi ħadd jgħaddi from a near death experience. Ġifieri jista' jkun hemm aċċident kbir, jista' jkun hemm jinnaf problema ta' saħħa, jista' jkun hemm events differenti. U dak li huwa near death experience għalik huwa traumatic għalik mhuwiex l-istess għalija, ġifieri this is very subjective. Importanti nkunu nafu li din hija suġġettiva ħafna, kull persuna jkollu it-triggers differenti tiegħu. Però jekk ħansemmu isu li jaraw in-nies, hija xi ħaġa diffiċli biex nispjega, hija xi ħaġa li tkun rooted ħafna fil-mod ta' kif jikkonnektjaw man-nies, fil-mod ta' kif il-passat tagħhom u relazzjonijiet li kellhom man-nies, speċjalment jekk daw rawhom imutu actually, allura jibdew pereżempju iħossuhom ġejjin jew iħossu pereżempju jixtiequ jisimgħu il-footsteps tagħhom. Jew kemm kelli konverzazzjoni ma' kollega ftit ilu wkoll li jkun hemm min pereżempju jixtieq joħlom bihom. Allura għax ikunu jridu t-taċ tagħhom, jew ikunu jridu jisimgħuhom, jridu jitkellmu magħhom. Jiġifieri hemm ħafna fatturi differenti biex issib comfort. Biex issib comfort, għax ikun ġara xi ħaġa, jkunu triggerjati ħafna, jkunu traumatized ħafna, u jkun pereżempju ma kienx hemm closure. Ħafna nisimgħu għadi, ġrat esperjenza, ġrat ta' malajr u ma hemmx closure. Allora daw in-nies li raw pereżempju rabat jew nies tal-qalba u loved ones imutu, mietu daw b'ħin rapidu ħafna, malajr ħafna, u daw spiċċaw ma kellhomx, time to say goodbye, time to process what's going on. U what went on. U dik hija naħseb sintoma ta' ħajjitna u ġvera daqskemm aħna maġlin, daqskemm aħna dinja maġla u dak l-istress kollu li m'għandniex ċans. L-istress huwa jibes, ħafna. U m'għandniex ċans. U għandek stadji tal-istress, kollok stress mild, kollok stress fej kollok pressure fuq xogħol u affarijiet oħra u kultant il-bniedem biex jikkopja jkollu jieħu xi sustanzi biex jirrelaxja, ġifieri. Sfortunatament, mela ejja niddiskriv x'inhu stress. Ma jfissirx li kull tip ta' stress huwa ħażin. Xi drabi stress jagħmilna ġid għax jimmotivana, iġelna biex nirreaġixxu nkunu b'saħħitna. Imma meta l-istress aħna we perceive it, nipperċivuha bħala xi ħaġa li aħna m'għandniex kapaċità li niħħendiljaw, hemmhekk fejn ikun hemm l-ansjetà, fejn ikun hemm il-biża', fejn ikun hemm id-depression, fejn ikun hemm mental health issues kif nisimgħu ħafna. So x'nagħmlu? Irridu nduru lej affarijiet li naħsbu li jgħinuna. Hawn min idur lej il-ġim, hawn min idur lej il-mixi, hawn min idur lej l-arti, hawn min idur lej in-natura, iħobb il-gardening, iħobb il-ġnien. Hawn min, kif qed tgħid inti sfortunatament ikollu coping mechanisms differenti u jdur lej affarijiet oħra. Li, it might not always be healthy, mhux vera, jekk inti ddur persuna ddur lej pereżempju ċertu sostanzi, ma jfissirx li inti qed tgħin ruħek, tifhimni? Ġifieri mbagħad
kif niddiljaw magħha din l-istress f'din id-dinja li qed ngħixu biha. Anka tara pereżempju toħroġ is-suq naqra. Tara kulħadd irrabjat, kulħadd indannat, kulħadd bin-nervi, kulħadd brabja ġenerali. Għax ma jkollniex coping mechanisms b'saħħithom adattati għall-istress. Ħadd met jgħid li l-coping mechanism tmur 5-star hotel u tonfoq mijiet u eluf. Għax naf, ovvjament, finanzjarjament mhux kollox possibbli, imma li taqbad biċċa karda u titgħallem tpinġi, ma tieħux ħafna. Mhux vera. Li jien naf toħroġ timxi madwar il-blokka tiegħek biex ixxommarja differenti, pereżempju, jew biex taqta' naqra titfa' naqra headphones titfa' diski li l-favoriti tiegħek, ma tieħu xejn, vera? Ekku. Għalfejn ma nagħmluhiex. Għalfejn ma nagħmlux biżżejjed tagħha. Dik hija kwistjoni importanti ħafna għalina. Però eżempju ġieli kif naqbad ngħidlek jiena kulħadd ikollu stressu, tipo impinġi, jiena ma jekk nkun stressjat ma mpinġix ostja. Nitlef il-muża, kien nkun bil-muża ejwa mpinġi. Għall-ostja. Allura x'tagħmel meta tkun stressjat? Abboġġojn. Tista' at the end of the day, inti tittara xejn lilek. Kif nqabbad il-ġojnt imbagħad jgħinni naħseb aħjar u hekk nipprova nsolvi l-problema. Jista' jkun, again, li jaħdem jiena kif semmejtlek l-ewwel. Li huwa tajjeb għalik mhuwiex tajjeb għal ħadd ieħor, u li huwa tajjeb għal ħadd ieħor ma jfissirx li huwa tajjeb għalik. Ġifieri aħna bħala umani rridu naraw x'inhu tajjeb għalina, x'jgħinna l-iktar, x'jgħinna biex inkampaw mad-dinja u mal-ħajja. Ftakar li aħna bħala umani l-istress hemm kombinazzjoni ta' fatturi, mela stress jaffettwa l-emozzjonijiet tagħna, allura il-mental health tagħna, il-psikoloġija tagħna. Di mbagħad taffettwa il-ġisem. Min ikun stressjat ħafna drabi jaqbdu iktar uġieħ ta' ras, iktar uġieħ f'ġismu, iktar ikun qiebes, iktar ikun tqil, iktar ikun għajjien. So meta jkollok dawk, x'naffettwaw? Is-saħħa soċjali. Meta jiena jkolli uġieħ ta' ras, jkolli ħafna dwejja, jkolli ħafna stress, nkun muġuħ, nkun tqil, x'nagħmel noħroġ? Le ma noħroġ, nibqa' d-dar. So inti għandek aħna fil-psikoloġija hemm mudell jidulu l-biopsychosocial. So għandek il-bioloġija, għandek il-psikoloġija u għandek is-social aspects. Is-stress jekk inti ma tiddiljax miegħu b'mod tajjeb għalik, inti qed taffettwa kull parti, kull settur minn dan il-modell. Stress jaffettwa ħafna affarijiet minn. Mhux ħafna. U min ikun stressjat? Ikun stressjat iżejjed. Jiffunzjona tajjeb ix-xogħol? Laqas xejn minn. Jiffunzjona tajjeb f'relazzjonijiet? Jiffunzjona tajjeb mal-ħbieb? Jagħmel deni lilu nnifsu? Ikun komdu li joqgħod miegħu nnifsu b'dak dan l-istess kollu? Sa tgħidli ma allura x'inhi s-soluzzjoni? Iva, jekk inti għandek ħafna proġetti xogħol, ma jfissirx li inti tista' taqbad u taqta' nofshom u tgħid le, jew taqbad u titlaq. Ovvjament, ix-xogħol pereżempju importanti. Għandna bżonn naqlaw il-paga biex ngħixu, ovvjament. Tajjeb, imma dak huma il-fatturi li nagħmlu wara biex aħna nikkopjaw, biex aħna niħendiljaw dan l-istress. X'inhuma? Għandna biżżejjed ħin biex inpoġġu bil-qiegħda maqar kwarta. Forsi kwarta ħafna lik, għaw minn b'5 minuti jagħmilha, imma dawk il-5 minuti importanti. Għandna ħin nifqu, noqogħdu bil-qiegħda, nieħdu nifsu nikkalmaw, nipproċessaw il-ġurnata. Issa dik il-ħin għandna bżonn nagħmluha. Anke jekk ħadd jieħu 5 minuti minn irqad, flok ma torqod fil-11 torqod fil-11:05, flok ma torqod fl-10 u kwart torqod fl-10:20. Jekk huwa 5 minuti biżżejjed, jekk hu kwarta flok torqod fl-10 kwart torqod fl-10:09. Ma dik il-kwarta biex tipproċessa l-ġurnata, biex tipproċessa l-emozzjonijiet tiegħek, biex tkun kind, tkun qalbek tajba miegħek innifsek, qed tieħu dal-ħin. X'tagħmel f'dik il-kwarta? Tista' tieħu nifs, tista' kif tgħid inti. Jekk huwa jaħdem għalik, tieħu hawn min jieħu pereżempju ta' tsambit. Hawn min joħroġ il-coloring book u jpinġi. Jiġifieri hawn min pereżempju joħroġ jiġib ikollu 4 pjanti u jgħedha bihom. But
we need to do more of this. Għanna bżon namlu ħafna iktar minn daw l-affarijiet. Tifhimni, ġifieri ma nistgħux immorru minn xogħol għal qadi irqat u nerġa'. Xogħol qadi xogħol. Tiġi rutina u tiġi monotona u ħaġa. U ċert li smajt biha sajn, aħna nisimgħu ħafna bil-terminoloġija burnout. Ġratli. Kif tħossok meta tkun burnt out sajn? Gravi. Issa, x'inhu l-kaġun ta' burnout? Ħafna stress li mhux qed niħendiljaw biżejjed. Ma kontx naf xi tkun burnout sakemm spjegali sieħbi li għadda minn burnout ukoll. Jiġifieri mbagħad il-link jgħid mort tant it-tabib jiena u tani xi affarijiet ukoll jiġifieri biex nikkopja magħha l-ħaġa u mort tajjeb ifhem. U affarijiet naturali xi ma nistax naħu perm li hekk. Okej, hemm min għandu bżonn daw l-affarijiet naturali, ġifieri hawn min għandu ma jridx jieħu pinnu li ġifieri inti ma tistax kif qed isemmi inti ma hawn min vera ma jkunx jixtieq. Allura aħna kif għandna nagħmlu biex dal-burnout ma naslux għalih? Jiena taf kif inħobb nimmaġinaha sajn. Inti bużżieqa. Jekk immaġina għandek bużżieqa f'idek. Jekk tibqa' tonfoħha din il-bużżieqa, x'tagħmel? Tisplodi. Bum, tinfaqa. Issa immaġina inti għandek din il-bużżieqa ġo ġismek, ġo żaqek. U kull jum, kull darba jiġri xi ħaġa, right? Inti qed tistorjaha ġo din il-bużżieqa u din il-bużżieqa tikber. U l-burnout jiġi b'mod ħafna differenti. Mhux hekk, ekku. Għax imbagħad il-bużżieqa x'tagħmel? Kif qed ngħid, tisplodi, bum. U dal il-dwejja u rabja u l-istress kollu li ilek iġġemma ġo fiha din il-bużżieqa, tisplodi, fejn tisplodi ġo fik. Mela hawn min jispiċċa buġieħ kroniku, buġieħ ta' ras, jispiċċa b'ħafna dwejja, b'ħafna rabja, b'ħafna trauma. Right? Jispiċċa jispiċċa jħossu tqil, tispiċċa tkun diffiċli tiffunzjona fil-ħajja. Jiena eżempju, il-problema li għandi jiena eżempju li ikolli ħafna ħsibijiet f'daqqa, fimt? U ma nifridhomx. Prosit. Allora tipo ma nkunx nista' nikkonkludi xi ħaġa, jew eżempju jien naf jekk alla ikolli domanda fuq xi ħaġa, mbagħad joħloq domanda oħra, mbagħad joħloq domanda oħra. Allora ma nkunx nista' nikkonkludi xejn. U kif impejjeb, nibda qassam dan. So inti għandek bżonn dik biex tpejjeb, biex inti tikkalma u tqassamhom. Imma allura fl-aħħar mill-aħħar x'inhi l-prinċipju, x'inhi t-talima li għandna bżonn nagħmlu xi ħaġa. Tajjeb hawn min prova jpejjeb u ma rnexxilux ma ħadmitx kif qed tgħid inti, imma hawn min bħal jekk iva u ħadmitlu. Speċjalment jekk tkun prescribed minn professjonisti, minn tobba pereżempju. X'inhi l-talima? Meta jkollok ħafna għaddejjin, ħafna affarijiet għaddejjin, inti waqaft, għamil dak li kellek bżonn, u mbagħad irnexxielek taqsamhom f'biċċiet żgħar. So x'inhi t-talima, ġifieri kif qed ngħidu, inti trid taqsamhom, trid tagħmel l-affarijiet tiegħek biex tgħin ruħek biex imbagħad tista' taqsamhom l-affarijiet u tista' tiħendiljahom. Sajn, meta jiġru ħafna affarijiet, diffiċli tibqa' tiffunzjoni, diffiċli tibqa' tikkonċentra u kollok l-attenzjoni, tibqa' sejn. It's very, very difficult. It's very, very difficult. Jiena ħafna meta naħdem man nies, ħafna jkolli naħdem magħha ninsert tagħha din il-problema, sajn, jisu sempliċement tajjeb ħanejdlek. Persuna tgħidli jew jgħidli qed ninsa ħafna. Right? Mela, we break it down. Per eżempju, ħajmur dal-persuna u ħajibda jsajjar. Waqt li qed isajjar wara li ħareġ il-borma xel in-nar u sabaħ u dala, ftakar il-lallu rrid nagħmel il-ħwejjeġ. Ħammur nagħmel ħwejjeġ malajr. Waqt li qed jagħmel ħwejjeġ, il-lallu nsejt inċempel ħanagħmel dal-appuntament. Mela, xi ħaġa sempliċi ma vera tiġri. So xiġri, wara sija il-lostra l-borma fuq in-nar insejta. Imma ma jfissirx li qed tinsa, ma jfissirx li persuna għandu demenzja. Kif problema li kolli? Vera. Kif impejb ġejt ngħid ħanagħmel il-ikel biss. Ekku. Allura inti għamilt xi ħaġa li għandek bżonn. U mbagħad qed, alright, ħa nifoka fuq l-ikel biss.
ħan nifoka fuq il-ħwejjeġ, ħan nagħmel ħwejjeġ, inlestihom. Toħodni x'kwarta, toħodni nofsija, toħodni 3 kwarti, ħan nagħmel il-ħwejjeġ u dawk biss. Mbagħad ħalli mmur nsajjar. Jew viċi versa. Jew naf li għandi bżonn inċempet 3-4 postijiet, ħan nagħmel dawn l-appuntamenti jew nsaqsi fuq xi karti. Ħan poġġi bil-qiegħda, nikteb x'għandi bżonn nagħmel u nagħmel dik biss, mhux f'nofs it-tisir. Mhux f'nofs li rid imur nisbarazza l-ħwejjeġ minn fuq is-sodda pereżempju, mhux f'nofs irid niftakar irid innaddaf il-cat litter pereżempju jew il-gaġġa tal-asafar. Jew ngħid ħa noħroġ il-kelba. Mhux hekk, ekku. U mbagħad Ekku. So inti tkun qed tagħmel xi ħaġa, proset, eżempju tajjeb ħafna, tkun qed tagħmel xi ħaġa. Mbagħad daqqa waħda tgħid illallu, il-kelb insejt noħorġu, jew il-kelba nsejt noħroġha. Ħammur noħroġha malajr sar li l-ħin. Mort, l-osra l-appuntament insejt nagħmlu. Ġifieri, and when that happens, meta tiġri hekk, x'jiġri sajjan? Iktar nitfgħu stress fuqna, għax iktar nifrustraw ruħna, l-istra nsejtu l-appuntament. Ġieli nkun pereżempju nkun ħansajjar ngħid ħa nagħmel joint. Nagħmel joint u ninsa nsajjar. Tinsa sajjar, tifoka fuq il-joint. Fis-sess naqbad nagħmel xi ħaġa oħra mbagħad ngħid inkun biex nagħmelha, sekk mbagħad mhux ninsa nsajjar. Eżatt. Imma għax tkun edejt ruħek b'dak il-ħaġa li qed tagħmel. Tkun daqshekk tlift is-sens ta' affarijiet madwarek u tkun qed tagħmel dak li qed taf li qed jgħinek u qed tieħu gost tagħmel. Le ngħid għandi ilha ħafna wejn, allura ngħid lista tagħmel eżatt. U diki, allura x'jiena ngħid, problemi tal-attenzjoni u konċentrazzjoni tagħmel differenza. Ma jfissirx għax inti jekk inti mhux qed toqgħod attent ta' dak li qed tagħmel and you're fully fil-psikoloġija u fil-psikoterapija ngħiduha ħafna in the here and now. Hawnhekk issa. Jekk m'intix qiegħed f'dak il-post metaforikament hawnhekk u issa, diffiċli tkampa ma' dak kollu li qed jiġi, speċjalment kif għedna f'ħajja daqshekk maġla. Jiġifieri għandik eżempju. Jekk inti qed tkellimni u jiena qiegħed nibgħat il-messaġġi fuq il-mobile. Jiena qed nagħtik għax qed tgħidli probabbli li le. Imma mbagħad wara noħroġ u ngħid il-lostra nsejt x'għedli. Imma jekk jiena ma tajtx kasek ma għadx attent għal dak li qed tgħidli, qed tifhem? Jiġifieri aħna rridu noqogħdu vera nagħmlu sforz u nagħmlu mezz. Li aħna dak li qed nagħmluh b'konċentrazzjoni assoluta fuqha din il-ħaġa, għax inkella kif qed ngħidu ħan intilfu ħammur minn ħaġa l-oħra u mbagħad xaba inkwiet. Għalfejn qed ninsa, għalfejn jiġri li hekk, iktar nistressaj ruħi, iktar ikolli problemi ta' saħħa mentali. Jiġifieri għandna l-ħin li nifqu nieħdu nifs u nikkonċentraw fuq dik il-ħaġa li qed nagħmlu. Ħafna nies ħajdulek le m'għandix ħin. Il-verità hi li iva hemm il-ħin, il-problema hi it-time management. Kif ħatqassam il-ħin? Tqassam il-ġurnata. Kif ħatqassam il-ħin ġurnata? Iva, il-verità hi hemm il-ħin. Hemm l-abed inti jekk inti għandek bżonn issajjar, għandek bżonn issajjar. Tifhimni? Ma jfissirx li waqt il-ħin tat-tisjir titgħamel 5 affarijiet oħra. Tifhimni? Possibbli. Impossibbli, sajn. Impossibbli. Hawn min ħajdlek jiena jirnexxieli. Jekk jirnexxielek, good for you, imma maġġoranza tan-nies ma jirnexxilhomx. Jirnexxielek ma tagħmilx xogħol sew. Ma tagħmilx sorsi, tagħmel xogħol ta' malaj. Ta' malaj. Użur, jekk inti għandek 5 proġetti u titlestihom kollha fl-aħħar siegħa, jaf jirnexxielek tlestihom, imma kollox ta' kafka. Eżatt, xogħol ta' kafka. Xtaqt tinsaqsik ukoll fuq alternative medicine, jiġifieri mediċina naturali bħal ma nafx jekk hemm xi studju hawn Malta jew forsi jkun hemm xi studju l quddiem fuq psilocybin mushrooms. Peress li bħalissa għaddej studju barra minn Malta li jgħin f'ħafna affarijiet daw psilocybin mushrooms tipo f'dimensja, fi-stress, konċentrazzjoni u f'ħafna affarijiet oħra. U tipo dawk oġġetti naturali jista' jkun li l-quddiem nistgħu jinnaf ikun hawn studju kollha. Jista' jkun iva aħna fil-professjoni tagħna aħna ma nidħlux ħafna fil-mediċina, aħna bħala psikologi aħna ma nagħtux preskrizzjonijiet ta' mediċina. Dawk ikunu t-tobba, jkunu l-psikjatri li jkunu studjaw mediċina, jkunu għamlu it-training tagħhom.
Ġifieri, in terms of daw l-affarijiet alternative herbs, per eżempju, alternative substances, iva hemm riċerka li turi. Bħal per eżempju nafu li hemm dak is-CBD oil, tajjeb dak jagħmel ħafna effett fuq l-oġieħ kroniku, fuq il-fibromyalgia, nisimgħu ħafna fuq fibromyalgia, tajjeb fuq l-istress. So daw il-herbs u daw l-affarijiet u l-complementary medicine, jisu l-alternative medicine, iva, hemm riċerka li hemm il-benefiċċji tagħha. Hemm bżonn ta' riċerka oħra, hemm bżonn ta' iktar riċerka, speċjalment kulturali. Dak li ħadem l-Amerika ma jfissirx li ħajaħdem hawnhekk, eżatt. Eżatt, jew li ħadem pereżempju l-Awstralja, li ħadem North Africa, li ħadem Middle East, ma jfissirx li ħajaħdem hawn. Kif ħadd introduċi l-prodott? Kif ħadd introduċi l-prodott, il-persuna jistess, tajjeb, il-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha l-pajjiż. Tajjeb, ġifieri hemm ħafna fatturi li rridu noqogħdu attenti. Il-ġenetika pereżempju, ġifieri can genetics have an effect? Hemm ħafna mistoqsijiet, hemm ħafna ipoteżijiet li nistgħu ninvestigaw, imma għaw ħafna nies bla dubju li qed iktar idduru lejn daw il-complementary medicine techniques tajjeb biex jgħinu lilhom infushom. Għax pereżempju ma jkunux iridu joqogħdu fuq ħafna mediċina jew antipsychotic medications jew psychiatric medications jew antidepressant jew anxiolytics u daw l-affarijiet. Jkunu jridu xi ħaġa naturali. So meta jużaw pereżempju CBD oil dik tgħinhom. Li tkun ovvjament at the end of the day still guided and prescribed by the doctor. By the specialist in person. Eżempju, tara ċertu firmi u hekk vera stja jagħmlu qari tisolvu problema ma mbagħad jibqgħu n-nies indipendenti fuqhom bħal Fluoxetine u hekk huwa diffiċli biex teħles minnhom dawk il-firmi ħafna min nies jibqgħu ikunu dipendenti fuqhom. Eżatt. U żgur. U hekk jiġri hawn min jiena meta naħdem mal-anzjani jiena jkolli ħafna nies li jgħidu li inni fuq din il-mediċina pereżempju inni 30 sena fuq il-mediċina mingħajr ma niġi reviewed, allura jkun jafu li mingħajrha jaħsbu li mingħajrha ma jistgħux jibqgħu jiffunzjonaw. U hekk jiġri, id-dipendenza fuq il-mediċina tkun enormi. U infatti għalhekk hawn min ma jkunx irid jibda joħodha għax ma jkunx irid jaqaf dik is-sitwazzjoni li jrid jiddependi fuqha. Ħafna drabi daw il-tip ta' mediċini ma jfissirx li jagħmlu harm. Mhux hekk. Ġifieri bħal pereżempju jkollna bżonn blood pressure medicine għal min għandu high blood pressure jew low blood pressure, min ikollu bżonn psychiatric medication to help him jew help her jaffaċċjaw il-problemi tagħhom. Iva, ġifieri jkun hemm mezzi safe, siguri kif nimxu magħhom dawn l-affarijiet. Tajjeb ikun hemm il-psikjatri li jgħinuhom, il-konsulenti li jgħinuhom, u mbagħad ikun hemm il-complementary on the side ikun hemm psychological therapy u talk therapy li nagħmlu aħna psikoloġija biex nejnuhom jirriflettu. Imma ġifieri il-mediċina ma tagħmilx harm, ġifieri mhix kompletament negattiva. Il-problema iva li meta mbagħad naslu f'punt fejn nkunu dependenti ħafna fuqha. Fejn pereżempju jiena ngħidlek sajn jiena mingħajr it-tip ta' mediċina jiena ma norqodx, pereżempju. Mela jiena rid nieħu waħda biex norqod. Wara ċertu ħin dik il-waħda ma tibqax biżżejjed. Għax jidraħħa. Jidraħħa. Ma jfissirx li jispiċċa jrid jieħu pakkett sħiħ biex joħodha, imma id-dependenza qed hemm. It-tolleranza ta' dawn l-affarijiet qed hemm. Kun hemm drabi pereżempju ċertu nies li jkunu jidhom fuq ċertu tipi ta' mediċina għal pereżempju depression jew għall-ansjetà, wara ċertu ħin jerġgħu jkun qed jieħdu l-istess mediċina u l-istess doża. U jerġgħu jaqgħu jiġu triggered, ikun hemm problema fil-ħajja, ikun hemm problema differenti milli għalfejn bdew oriġinalment, u dik il-mediċina li qed jieħdu bl-istess doża ma tibqax tagħmel effett. So x'nagħmlu? Inżidu d-doża. Tifhem? Allura jżidu d-doża. Allura jibqgħu jżidu. Mbagħad sakemm hija safe, ovvjament. Biex imbagħad jibqgħu iktar dependenti fuq dik id-doża x'ma jkunux iridu inaqsuha u jerġgħu jaraw kif imorru mingħajr dik id-doża għolja. Min kif qed ngħidlek, mhux it's not all negative, min vera għandu bżonn. Ġifieri, it's a fine line, it's a very fine line. Imma ikun min pereżempju li jinfex ħafna fil-gym, fil-pinġijiet, ikun hemm ħafna li jieħu pereżempju marijuana li huwa tkun prescribed mit-tobba, u CBD oil pereżempju kif semmejna, ikun hemm ħafna mezzi differenti. Imma xorta għandek bżonn xi ħaġa biex tiddilja ma' da kollu.
U iktar ma jkun xi ħaġa naturali, iktar tkun eħfef li tiddependi, so to speak, fuq. Jista' ukoll pereżempju min ikollu trauma bħalma bdejna nitkellmu. Jista' dik it-trauma tħalli bħal brain damage. Iva tista'. Tkun daqs kemm tkun complex, ngħidulha complex trauma. Li u complex PTSD, complex post-traumatic stress disorder, fej tkun vera kronika l-ħaġa u huma jinbidlu kompletament. Il-persuna tinbidel kompletament fil-personalità tagħha, fil-mod ta' kif taħseb, fil-behavior tagħha, fil-konfidenza tagħha, fl-identità tagħha, u jkun hemm tkun vera bidlet neurologicament il-moħħ. U aħna nafu li meta jkun hemm neurologicament daqshekk pressure fuq il-moħħ li jkun hemm bidla daqshekk enormi jew trauma daqshekk enormi, dik tista' tikkawża ħafna iktar affarijiet bħal pereżempju stroke. Mela, għax ikun mod ikun il-ħin kollu highly tense, highly triggered, highly agitated, high blood pressure, dak jaffettwa ħafna biex twassal pereżempju li persuna innaf ikollha stroke jew kollha xi tip ta' kondizzjoni oħra neuroloġika. Again, hemm ħafna fatturi differenti, però it can happen. Mistja. Kemm jaffettwaw l-affarijiet fuq il-moħħ. Ekku, ara kemm hu l-moħħ. Isu dak il-messaġġ li jiena xtaqt hawnhekk isu nwassal, kemm hu l-moħħ importanti sajen. Il-moħħ u l-menti tagħna u s-saħħa mentali tagħna kemm għandna bżonn nieħdu ħsiebhom. Dejjem faċli li nieħdu ħsiebhom? Le. Ma rridx inpoġġiha u s-semmija tagħna jgħidu imma da x'inhu jgħid kemm qed jaħseb mhijiex switch tixel u titfi. It takes a lot of work, takes a lot of hard work, mhux dejjem jirnexxielna. Imma jekk jirnexxielna ħafna drabi, diġà biżżejjed, diġà pass biżżejjed. Tifhimni? Inti sellum jaf titla' 3 passi, tiżloq pass, terġa' titla' ġiex passi, terġa' titloq ġiex tinżel ġiex passi, terġa' titla' 3. Life is all about ups and downs. Imma when you're down, you have to take care of yourself to go back up. You have to take care of your body, of your mind, of your emotions biex inti terġa' titla' l fuq. Interessant ħafna. Ġifri, jekk kif qed tgħid inti ġifri jekk irnexxielek darba teqpa' jirnexxielek jisu tgħid qarajt ta' qalbek daqshekk tmut fil-verità. Sfortunatament. Ma jekk tiftakar fil-passat jarrejt hemmhekk irnexxielna ma tista' terġa' ssir. Interessanti ħafna. Proset. Jaser, inti taf li qed nagħmel tip ta' studju bħalissa fuq xi pazjenti. Mhux taqx insejħulhom pazjenti, nsejħulhom klijenti ħa. Sawa. U dawn jien analizza il-fenomenu li esperjenzaw, l-impatt li joħloq fuqhom. Sawa, u l-mod ta' kif jinterraġixxi. Issa jiena f'dawn il-klijenti innotajt li ikun hemm minnhom li tant kemm taffettwhom li taffettwhom on a daily basis. Jiġifieri di tkun esperjenza waħda imma taffettwhom on a daily basis eżin. Kelli persuna ħadnina recording, ġifieri pubblikajniha fuq il-YouTube u da baqa jorqod billi żar motti, baqa jibża. Fim? X'taħseb li jista' jkun psychosis innaf, ma nafx x'taħseb fiha il-ħaġa. Persuna li jkun traumatizzat ħafna irid isib mezzi differenti biex jikkopja ma' dik it-trauma. Jibqa' triggered ħafna, jibqa' mbeżza ħafna, jaf ikollu nightmares ħafna. Jiġifieri in terms of dak li qed tgħidli huwa studju interessanti, so it all boils down to how do we cope? Kif nikkopjaw ma' dawn l-affarijiet li jiġru? Għandna s-support biżżejjed? Kif konna nikkopjaw fil-passat ma' affarijiet li forsi mhux b'daqshekk estremi, imma meta ġrawna affarijiet negattivi fil-passat, konna rnexxina nikkopjaw jew ukoll għaddejna minn perjodu ta' trauma, pereżempju. Hemm ħafna fatturi li aħna bħala psikologi irridu ninvestigaw, irridu nesploraw. Irridu nifhmu aħna l-passat tiegħu, aħna fil-psikoloġija ngħidula l-baseline tiegħu, baseline tal-persuna u fil-persuna fil-normalità, kif jiffunzjona. Dejjem bħal pereżempju persuna jiffunzjona jorqod biljatti li żar. Allura mbaġġara xi ħaġa traumatika jew kif qed issemmi inti esperjenza xi ħaġa, allura sar għandu bżonn ġiex li żari.
Tifhimni? Imma tgħid li għandu bżonn ġiex li żgħar imma fil-passat kellu bżonn li żgħar xorta. Tifhimni ġifieri ma kienx hemm bidla enormi. Jew bħal pereżempju ara kieku tgħid li da dejjem raqad fis-sodda imma llum il-ġurnata saret jorqod fuq is-sofana fis-sodda ma jersaq. Mela what happened hemmhekk? Is-sodda x'tissinifika? Kif għandha x'taqsam mal-esperjenza? Għaw min bħal pereżempju għantik naqra differenti milli qed issemminti. Jiena kemm il-darba ħdimt ma' pereżempju nies li kellhom xi ġrajja emerġenza ġifieri medika bħal pereżempju heart attack jew stroke fil-kċina. Allura huma wara li rkupraw xorta ma jkunux iridu jidħlu l-kċina. Fil-kċina, għax jassoċjaw dik il-ġrajja, dik l-esperjenza ma' il-kċina. Jew ma' s-salott, jew mal-kuritur ta' bej il-bathroom u bej il-bedroom. Nivvinta. Mela x'inhu jiġri hemmhekk? Għalfejn sar dak il-connection. Il-kċina hi kienet li waslet għal heart attack. Tifhimni? L-istess bl-esperjenza tiegħek, meta li person li qed għandu bżonn il-liżar. Il-liżar x'issinifika għalih? Protezzjoni? Sigurtà mid-dinja ta' barra? U b'dak, kif jista' jagħmel biex xi ħaġa flokk il-liżar jkun xorta protett? Jikkopja ma' dak li ġara. Ovvjament, aħna we're just touching the surface hawnhekk, fiha ħafna xogħol, fiha ħafna riflessjonijiet, fiha ħafna terapija. Imma inti tittara l-esperjenza. Kif qed jaqgħadha, kif qed jikkonnektjaha ma' kif qed jikkopja. Ma' reazzjoni ta' wara. Kif qedlek? Hawn min pereżempju ibiddel dar. Għax fil-kċina li tidħol bil-fors, allura hekk ċina hija assoċjata ma' stroke, nivvinta, jew ma' jinnaf żela u weġġa u kiser siju allura dik il-kċina u jkun hemm il-konnezzjoni ta' dak it-trauma allura ma jistax jerġa' jidħol. Jew ma tistax terġa' tidħol. Kelli persuna batit li qalt li storja interessanti kienet ħirġa sejra bil-lejl ħirġa u bejn il-bieb minn fejn toħroġ għal ġobbieb ieħor biex jagħti għal barra ġifieri hemm tip ta' kurutur. Bejn dawn il-kurutur hemm bieb u bieb. Fetaħ il-bieb u kien fidlam u ħabad ma' xi ħaġa. U xel id-dawl u ma kien hemm xejn. U reġa' daħal ġewwa ma ħareġ mid-dar, l-għada ppakjaw kollox kif kien id-dawl u telqu l-barra u bih id-dar. Bih id-dar. So għal daw il-persuni din il-familja kienet xi ħaġa event li ma setawx they recover from. Kienet ħafna importanti. Kienet ħafna bħala toqol, kellha ħafna toqol fuq. Tajjeb? Imma inti ħadd tgħidli imma mbagħad dak xra ma xiex ħabat. Nkun onest miegħek ma nkunx nista' nwieġbek, ma nkunx hawn professjonisti. Tluħbat mal-ħajt għal le xi ħaġa mobbli ċaqalqet. Xi ħaġa mobbli ċaqal. Again, this is we're talking about hearsay. I mean ma nix ċerti x'kien hemm. In terms of psychology diffiċli ħafna bħala psikologu nispjega dik l-esperjenza, ma jiena kieku ngħinu dik l-esperjenza x'fissret għalik. U fehmin saqsejtu wkoll saqsejtu tħallsu f'ħafna fid-dettalji ġifieri madu jmur imkien fid-dlam, tipo anke pereżempju kull fejn imur ma jmurx imkien fid-dlam. U pereżempju id-dar li kien joqgħod fiha kienet antika ma xtara dar moderna, issa ġifieri. Ikun irid bidla enormi. Għax kulħadd beda jgħidlu għax dik id-dar kienet antika, issa tmur xi ħaġa antika u ma xtara xi ħaġa moderna. Semmejt punt importanti Sajjan. In-nies l-ewwel reazzjonijiet ta' dak ta' madwaru, ta' dak li ġara. X'inhuma? Kienu pożittivi jew kienu komplew jagħtu saħħa lejn dik il-ħaġa li ġara. Milli ħadtu hekk jiena ġifieri. Komplew anke pereżempju l-mara tiegħu bdiet tgħidlu ma rridx noqgħod iżjed ma rridx għax il-mara tiegħu mill-lider kellha esperjenza wkoll. Tipo bdiet tħalli l-affarijiet u ma ssibhomx. Laqqas. Jista' jkun, ġifieri aħna issa hawnhekk qed nidħlu f'suġġett tal-paranormalità ġifieri again. Ma jista' jkun pereżempju l-mara tiegħu kellha tinsa fejn titfal affarijiet jien nagħmilha, ninsa fejn nitfal headphones, nitfal il-mod. Again, jiena diffiċli li nwieġbek b'dak il-mod għax kif qedlek iridu jkun hemm investigazzjoni sewwa mhux aħna fil-psikoloġija jgħidula intervista klinika, clinical interview. Aħna rridu naraw il-passat, il-personalità, il-behaviors tagħhom, il-memorja tagħhom, cognitive abilities, ġifieri kapaċità ta' moħħhom fejn qiegħda, x'inhuma kemm għandhom saħħa mentali, kemm għandhom saħħa tal-moħħ.
hemm ħafna affarijiet li jmorru fl-intervista klina. Ġifieri aħna mhux biss impoġġu fuq ġissiġġijiet u naqbdu nitkellmu kif qed nagħmlu int. Mhux hekk le. There's a lot of work tidilħin. Jiġifieri hemm affarijiet, mela m'hemmx hemm jiġifieri mhux qed ngħid għall-eżempju li tajtni, imma hemm nies li pereżempju sfortunatament ibatu minn xi tip ta' psychosis. Fej ikun hemm hallucinations, ikun hemm delusions, jaħsbu li pereżempju xi ħadd ikellimhom, jaħsbu li pereżempju jista' jkun hemm nies li jaħsbu pereżempju il-king tal-Ingilterra qed jibatlu jew jibatilha, iħossu xi ħsejjes pereżempju, ġifieri dawn il-hallucinations u delusions. Jew jaħsbu li huma ħajsiru l-king li jmiss, jkun hemm delusions pereżempju of grandeur jew dawn l-affarijiet. Psychosis is a very very severe mental health disorder, tajjeb, fejn mbagħad nisimgħu ħafna bħal pereżempju tip ta' psychosis huwa skizofrenja. But again, there needs to be a lot of investigations and explorations for this diagnosis to happen. Ma tistax taqbad u tgħid tara orret. Innaf għax ħassejt ħbatt ma' xi ħaġa mela għandi psychosis. It doesn't work that way. Il-moħħ powerful ħafna jista' jipproġektja ħafna affarijiet, anke pereżempju jinnaf jekk ikollok muscle twitch tibda taħseb li missek xi ħadd jew xi ħaġa. Speċjalment jekk inti għandek trauma, jekk inti tkun għaddejt minn xi ħaġa fil-passat. Tajjeb? Għandik eżempju. Hawn min pereżempju inserta ikollu pereżempju wirdiena ma saqajh. U raħħal wirdina u jibża mill-wirdien. Mela, after that episode, after that event, probably, kull ma jħoss xi ħaġa u pandi wirdina. Fimta? Mela inti allura kull darba ġrat xi ħaġa. Ġrat xi ħaġa li tbeżżak. U mbagħad kull ħaġa wara li tkun simili jgħidula trigger. We're triggered. Allora aħna niġu trigger dal dik il-ħaġa u ngħid illallu għandi wirdina. U l-moħħ jibda jagħmel l-association tal-feeling nibda niġu condition tal-feeling ma' dik ir-reaction. Ma' dak il-biża'. Allura inkomplu iktar fej dik il-biża' tiġi intuha importanza u intuha toqol. Tip ta' fobja ġifieri. Tip ta' fobja il-biża'. So aħna qed ngħidu bħal pereżempju jekk persuna tibża mill-wirdien, dik il-fobja. Imma mbagħad jekk il-biża' tagħhom ġrat vera u daw jibżaw li daw il-wirdien jinnaf ħajmutu bihom, that's a near death experience, that's a triggering experience, that's a traumatic experience. So mbagħad mhux minn fobja libna għal trauma. Fil-verità l-wirdien kif tmur tmissu jmur jinħasel. Fil-verità. Jiġifieri, you know, it-trauma u l-biża' jaħdmu modi differenti, imma jkunu linkjati. Grazzi, Yasser, da l-podcast ħajħroġ naħseb replayed, x'aktarx, ngħidlek lejt it-tep u l-Musulmani kollha. Grazzi. Grazzi tal-li ġejt. U grazzi ta' konversazzjoni interessanti ħafna fuq is-saħħa mentali, fuq id-dimensja u l-anzjani u anke fuq trauma u dawn l-affarijiet. Napprezza ħafna li ġejt Yasser, għax Mister Yasser, għax ma tantx nies akademiċi ma tantx jgħiduha bis-serjetà hekk biex jintaqgħu miegħi, aħna nitkellmu dibu. Le, naf li inti persuna serju podcast importanti ħafna u jolqot ħafna nies ukoll. Grazzi ħafna. Thank you.